F'konferenza li nediet il-logo tal-Alternattiva referendum, Michael Briguglio qal li l-poplu m'għandux jagħti rebħa lil min irid iċaħħad lill-eluf minn dan id-dritt ċivili. Fl-istess waqt appella lill-awtorità tax-xandir biex ikun hemm is-semm tas-soċjetà ċivili kollha fid-dibattiti televiżivi. Yvonne Arquero Sebejjer laqet il-mistoqsija li se tintuża għar-referendum. Filwaqt li l-professur Arnold Cassola qal li l-parlamentari li minħabba l-valuri tagħhom jemnu li m'għandhomx jimxu ma' dak li jiddeċidi l-poplu imisshom jirriżenjaw jekk verament għandhom prinċipji sodi. Appella lil dawk il-koppji kollha li huma kuntenti fi żwieġ biex jagħtu ċans ieħor lil min ma kienx daqshekk fortunat u jivvutaw iva. Intant, f'attività mill-Moviment Żwieġ bla Divorzju kien ikkritikat l-abbozz ta' liġi li ġie ppreżentat quddiem il-Parlament Malti. Robert Tufinjo mill-Moviment qal li d-divorzju jnaqqas il-libertajiet f'pajjiżna, filwaqt li Kevin Dingley f'isem il-Moviment qal li bis-separazzjoni hemm lok ta' rikonċiljazzjoni iżda din il-possibilità tispiċċa bl-introduzzjoni tad-divorzju. Din il-kritika teknika dwar il-liġi proposta waslet għal stqarrija mingħand il-Moviment Iva li ddefendiet il-liġi proposta. Qalet li ma jagħmel sens li wieħed iżomm il-kelma żwieġ għall-għaqda li ma jifdlilha xejn mill-attributi ta' żwieġ. Fl-aħħar nett reġgħet saħqet li l-liġi proposta hija l-aktar forma responsabbli ta' divorzju.